Talba l-mandat t-inibizjoni brabta ma' r-reloqazzjoni tal-monti kienet miċħuda mill-orti t-lita fil-ħodu. Il-mandat t-inibizjoni maħsu biex i waqqa fil-relokazzjoni tal-monti għal-parti ta' fuq tal-istess triq, intalab minn ħuinet f'din il-parti ta' triq ewlenija. Fi 13 ta' deċembru l-imħalef Joseph Zamit Mekin laqal mandat temporanjament sa' kem d-dimu t-tressa l-evidenza. Fil-orti l-president sa' l Etnika Milleri mill għal-fawissu li għadal ta' kapta ċivil Mario Kutajar u kien spiegat li l-gvern l-pjan li meċ il monti għaltri l-merkanti. Kamilleri kien spiega li s-sidin tal-ħwinet f'din it ma kienu xsejl għaw din il-proposta. Iżda li mħallef il-nota l konsulenta tal-Ministero l-Ekonomija Aleksander Farrugia konferma li għadha ma l lebda d-deċizjoni dwar il-relokazzjoni tas suq negozzjati bejn il-partijiet interessati għadhom għadejn. għal ukoll biex inħareċ mandat t-inibizjoni, rridu jintlaħu bosta rekwiziti legali. Fid-daw ta' dan il-qorti għamli ċara li jista' jinħareġ mandat kontra l-gvern, jekk il-gvern innifsu permezz ta' rappreżentanti tiegħu jikkonferma jekk din il-bidla u jew le. B'reazzjoni għal din id-deċiżjoni l-Ministeru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar għalli se jkompli bil-proċess ta' konsultazzjoni dwar ir-relokazzjoni tal-monti tal-Belt mal-partijiet kollha konċernati. Zitt li din relokazzjoni ja kwistjoni sensittiva li tinvolvi diversi operaturi ekonomiċi u għaldaqstant il-Ministeru sej meċi dan il-proċess b'kautela btal mot li ħares l-interessi ta' kullħat. Pero l-Ministeru dikjara li ju determinat li jisib soluzzjoni ti salvaguardja u s-saxħa tradizzjoni tal-monti, tol l standards għal beneficju tal-konsumaturi u maċċekke li jew t preġutika l-lebda operatur ekonomiku.